Halleluja! Nilqawkom eżiz aħwa Maltini u għawċin madwar Malta u għawdex u daw kolla li segwuna minn pajizi differenti. Jekk inta tissegwina minn pajiz differenti u inti parti minn dil-familja, ejdinna minn fejn tissegwina. Illum għanna ieħor minn dawk it-tfal li l-mulej tikabbar f'din id-dar. Aħna nemnu li l-mulej, id-dar tal-mulej hija familja, aħna hawnhekk familja u hawnhekk il-mulej qed tiġib bosta li Alla qed ikabbar biex jkomplu iwettqu il-pjan divin li Alla għandu għal ħajjithom u dawk li ma msejħin għall-Ministeru tal-Pulptu tax-Xandir tal-Kelma jiġu inkoraġġuti f'diklerja. Illum ħajkonna il-kert mikallef, ilqgħu il-kelma tal-mulej minn fomm il-qaddej tal-mulej tiegħu u żgur ħadkunu mberkin. Il-paċi magħkom. Glorja għal-mulej. Nixtieq nibda billi nirringrazzja lill-mulej ta' din it-tieni opportunità. Grazzi tal-li fdajtni bil-kelma tiegħek missier u grazzi tal-li tajt f'qalb il-pastors tiegħi, grazzi għalikom ukoll illi rġajtu fdajtuni billi naqsam il-kelma tal-mulej magħkom kollha. Mela jien kull ma jien ħmar ieħor ħanxandar il-kelma ta' Ġesu bħalma ħmar wassal il-Ġesu, jaħa wassal il-kelma li huwa Ġesu għalikom ukoll. Glorja lill-mulej. Ix-xitan tellif u Ġesu fid-dorjus. Nhar il-ħadd inħnaqt, nhar it-tnejn kont maħnuq, il-bira kont maħnuq ukoll. Imma llum leħ niġi grazzi mulej. Għax ix-xitan ma jaħmilx. Prova jweġġa lit-tifla wkoll illum imma mhux ħajr nexxielu jagħmel xejn għax il-kelma ħatasal u ħawwassal aktar biqlubija. Għax dan għall-glorja tal-mulej. Amen. Grazzi Ġesu. It-titlu jismu Inti ġħadt lilek innifsek. Bħalma xxerjed fl-aħħar messaġġ, nixtieq nerġa' nirrepeti li l-pjan ta' Alla huwa salvazzjoni. U nixtieqkom iżommu din f'moħħkom. Alla ma jeliminakx mill-gwerra, imma jilliberak mill-ħabs biex tiġieled. Amen. Żommuha f'moħħkom din għax ħanużawha ħafna. Jew ħażuha. Ejja morru Ġwanni kapitlu 12 minn vers 25 sa 26. Min iħobb lil ħajtu jitlifa. Imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja jħaresha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, jgħid Ġesu, u għandu jimxi warajja. U fejn inkun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, il-missier jagħtih il-ġieħ. Ġesu qed jgħidlek jekk inti vera tħobb il-ħajtek titlifa. Għax x'in il-vera ħajja. Il-vera ħajja hija l-eternità. Mhux ta' issa li temporanja, imma ta' dak li ġej li aħna nemmnu fih bil-fidi. Nafu li ġejja ħajja eterna. Illi din ħdejja hija vera qasira. Il-ħajja tad-dinja jaf biha kulħadd u Ġesu ma ġiex għal dik, imma ġie għal ħajja eterna, l-ħajja ta' dejjem. Ġie għal ta' wara biex jifdina, mhux hekk? U jekk aħna rridu nimxu fuq il-passi tiegħu, x'iridu nagħmlu mhux nitilfu ħajjitna bħalma tilfgħu fuq is-salib. Amen. Fi-Ġwanni 16:33 Ġesu jgħid, ejja ħammuru hemmhekk. Ħanaqraw l-ewwel. Għax dak kollu li ngħidu mill-kelma. Ġwanni 16:33. Dan il-ħwejjeġ qedtomkom ħalli bija ikolkom isliem, mela sliem wedulna. Imma fid-dinja tbatu jkollkom, iżda għamel il-qalb, għamlu l-qalb. Jiena rbaħt id-dinja, jgħid Ġesu. Mhux għax issa sirna Kristjani ħanejxu ħajja faċli u easy. Mhux hekk qed jgħidlek hawnhekk, mhux jien qed ngħidha mal-Bibja. Ma jfissirx li mhux possibbli, anzi, għandek xi ħadd kbir miegħek illi ħajmexxik. Ma ħnaraw aktar il-qoddim. Ma plain and simple mhijiex ħatkun, forsi ġieli smajna xi vanġel u aċċetta l-Ġesu ħajjitranġalek kollox. Il-Ġesu taċċettah. Ma Ġesu kif edna, mhux jaqlak mill-gwerra, jilliberak biex tiġġieled. Ħajkollok il-qawwa biex tiġġieled l-Ispirtu Santu. Tkun deċiżjoni li nagħmlu kuljum aħna.
Ġesu kien jibes fi kliemu, il-Vanġelu mhux tarix fil-widnejn. Tarix fil-widnejn nistgħu morru ħafna postijiet nisimgħu jarxuna u nitqu u nitbismu u ngħidu glorja l-mulej. Imma jekk huwa gidba m'għandekx tambieħ. Aħna għandna bżonn il-verità għax nafu l-verità teħilsek. Amen. Aħna nista' Alla. Mela aħna nħobbu lil proxmu. Mela aħna l-proxmu ngħidulu l-verità. Tweġġa' terfes il-kallu, imma teħilsek. Ġesu ma ġabx il-ħelsien billi ġar xi vara, bħalma nġorru ħafna. Imma ġar is-salib. U fdijena permezz tas-salib. U qamm il-mewt. Halleluja. Glorja mulej. Għax hekk kellu jsir ukoll. Kellu jġor is-salib, kellu jissallab miegħu, u kellu jqum il-mewt ukoll. Eleb il-mewt, eleb id-dinja. Tant kemm kien jibes Ġesu fi kliem tiegħu illi tajjeb illi aħna nisimgħu kultant il-Vanġelu li jibes. Illa qalilhom tridu smorru intom ukoll. U fittxuha fi Ġwanni 67. Tridu smorru intom ukoll. Ġesu ried soldat ta' Kristu, hekk iridek, soldat ta' Kristu. Ma jridekx falz, iridek xi ħadd vera li inti armat, midluk u komplut fih. Għalhekk huwa straight and plain, il-kelma ta' Ġesu hija straight and plain. Iridek tkun ħaġa sħiħa fih, ħaġa waħda miegħu. Tixbħu f'kollox, b'saħħtek u ma jkun joqsok xejn. Vanġelu ieħor m'hemmx. Wieħed biss Vanġelu hemm tippruvax tagħmel Vanġelu ieħor, tippruvax iddawwar il-kliem ta' Ġesu. Għaliex ma jkunx l-istess Ġesu li naqdu jien u int. Imma żomm ma' din il-kelma iswed fuq l-abjad u tmurx għal Vanġelu ieħor, jew tippruvax tadatta Vanġelu għalik illi lilek jgħinek tħossok komdu. Jekk il-verb sar bniedem, iġifieri il-Bibja, il-kelma manifestat fi bniedem li huwa Ġesu Kristu. Mela Ġesu Kristu u l-Bibja huma ħaġa waħda. Ġesu Kristu fi bniedem u l-kelma huma ħaġa waħda, dak li hawn miktub hawn inbidel u sar bniedem. Maqudin ħaġa waħda, mela żgur li minn li dak milli qal Ġesu milli hawn miktub hawn ma jistax ikun mod ieħor. Jekk trid timxi wara Ġesu imxi bil-wejs tiegħu, tippruvax timxi bil-wejs tiegħek. ċaru tont kif jgħidilna fil-kelma. Mhux kif naħsbu, imma kif jaħseb u kiteb hu. Ejja ħammorru l-ewwel Korinti 15, vers 22. U tajtek, għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Twelidna fid-dnub, fid-dlam, mitna f'Adam u qomna fi Kristu. Mela, tammidna għal min tammed, konxjament, taħt l-ilma ħallejna l-antik u qomna għal ġdid. Mela l-antik warajna. Spiċċa u mitna għalih. Dak li kien jgħaddi għalik, issa titġibu quddiem l-istandard tal-kelma ta' Alla. Issa l-istandard li titqabbel miegħu mhuwiex l-istandard tiegħek li kien jgħaddi qabel, imma l-istandard tal-kelma ta' Alla. Jekk inti vera ċħat lilek innifsek u trid timxi wara Kristu. L-istandard tagħna għandu jkun il-kelma. Differenti m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin tagħna u tiegħu l-standards. Jekk qabel kont ixħed xi pakkett chewing gum ġol-but, issa ħallas għalih. Jekk kont taqla ċitazzjoni u b'xi gidba għal bżonn kont tipprova tifranka jew jirnexxielek tifranka dik iċ-ċitazzjoni għax ipparkejt ħażin. Issa ħobba ċemsi jew ħallas ċitazzjoni u terġax tipparkja ħażin għax mhux suppost nipparkjaw ħażin ukoll aħna. Amen.
Jekk konti ħuxi ta' dama, man tal-ħaxix żejda u tixħedha ġol-but ukoll jew ġol-basket wara li jiżinlek, issa titħallas ta' dam kollu. Ħu naqra paċenzja. U hemm ħafna iktar eżempji ta' dawn biex niċċajtaw ftit. Li huma veri wkoll. Jekk forsi wasal ta' xogħol tard u tikdeb xi naqra biex ma torix illi bqajt rieqed, jien naf daqskemm hemm affarijiet li tista' tagħmel jew il-gidba l-bżonn li mhijiex gidba l-bżonn hija gidba xorta. Alla tant huwa qaddis illi l-għadnu bżgħir u għażnu kbir ma joqoħdih għax fiqdusija ta' Alla ma jista' joqgħod xejn dnub, xejn dlam fejn hemm id-dawl, m'hemmx dlam. Jekk hemm id-dlam, m'hemmx id-dawl, jekk jiġi d-dawl ħajkeċċeħ kollu dlam, mhux ħajħalli xejn. Amen. Aħna mhux dell rridu nkunu, aħna rridu nkunu dawl. U dal-messaġġ mhux għalikom biss, dal-messaġġ huwa li l-ewwel wieħed u mbagħad għalikom biex ma taħsbux illi jiena xi taw fuq jiena perfett, far from it, far from it. Issa l-Ispirtu Santu ta' kuxjenza qaddisa u ta' kuxjenza nadifa. Ixxekkiliex. Hu ħsieba dik il-kuxjenza, għax jekk inxekklu l-kuxjenza jibda jgħaddi kollox għalina. Ma nxekklu u jekk xekkilnija bżax, ejja nindmu mor qoddim il-mulej mwissier, aħfirli. Għajni li jkolli kuxjenza bħal ma tajtni fil-bidu u li ma nerġax inxekkila. Għax jiena rrid noġbok u rrid inħobbok b'qalbi kollha. Imma għamel il-kuraġġ għax qabel kont waħdek u tafex waħdek, issa għandek il-mulej miegħek. Għamel kuraġġ taqtax qalbek. Aħna qegħdin ġo ġisem, aħna bnedmin, aħna maħniex midinbin, aħna qaddisa ma ġieli nidimbu. Imma ejja nagħtu l-weaknesses tagħna, djufijiet tagħna lil-mulej. Għax Alla l-kelma tgħidlek fid-djufija tiegħek jien nur il-qawwa tiegħi. Iġifieri hu qed jinqeda tagħtix każ dik id-djufija, mhux tagħtix każha ibqa' ħallija tgerbek. Imma dik id-djufija tiegħek Alla irid jinqeda biha biex jieħu glorja hu. Hemm juri l-qawwa tiegħu, hemmhekk fid-djufija tagħna. Ma jħallikx waħdek, difensur, avukat, jipprovdilek, imħallef ġust, iqawwik, jgħinek u dak li titlob f'ismu jagħtihulek. Underline. Fi Ġwanni biss jgħidlek minn tal-inqas 5 darbiet illi dak li titolbu f'ismu jagħtihulek. Waqt li bdejt infittex qed tillallu kemm darba kitibha. Sibtu kitibha x'darba, jiena forsi iktar darbtejn. 5 darbiet. Ħalli jekk għandek xi dubju neħħihulek. Ġwanni 17:23. Ġwanni 14, vers 13 sa 14. Ġwanni 16, 24, 15, 17 u Mattew 21, 22 u wieħed Ġwanni minn 5 sa kapitlu 5 vers 14. Ejna naqraw Ġwanni 17, 23 wieħed minnhom. Ġwanni 17, 23. Ġwanni 17, 23. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Tassew ngħidilkom. Kull ma titolbu lil missieri f'ismi jagħtihulkom. ċara. Mela itolbu jagħtik il-qawwa fid-djufija. Itolbu jgħinek biex tiċħat lilek innifsek, titgħallem tiċħat lilek innifsek. Dak li inti jekk tarbel lilek innifsek iġib qabel Alla, itolbu, kun onest miegħu u jaf x'għandek bżonn. Jaf x'għandek bżonn, imma hemm bżonn li nkunu onesti. Illi nistqarru we renounce our weaknesses, ngħiduhom, mulej. Jiena id-djufija tiegħi hija eżempju ir-rabja. Ejni fir-rabja tiegħi. Uri l-qawwa tiegħek fir-rabja tiegħi. U l-mulej jgħinek, jekk ħanibqgħu bħaqna magħluq, ħatkun ħafna diffiċli. Għaliex fil-kliem hemm il-qawwa. Min hemm jiġik il-kuraġġ. Li issa m'għandekx għal xiex tħares lura, dik hija l-insurance tagħna l-kelma Ġesu Kristu, l-inkontru li kellna miegħu.
Kien ċar biżżejjed fl-Iskrittura Ġesu. Irridu nqedu t-tama fis-sħiħ fih. Taqafx u taqtax lura. Ibqa' għaddejja xi t-tellieqa jew it-tiġrija jew il-mixja sal-aħħar mhux kif tibda ma kif tispiċċa. Kif nispiċċaw ejja ħanżommu l-unità bejnietna. Ħanimxu mal-Iskrittura li jarfuna bl-imħabba għal xulxin. U nibqgħu mixjin u nitolbu għal xulxin u ngħinu lil xulxin. Ejja morru Mark 13 vers 32. Dwar dak il-jum u s-sija ħadd ma jaf meta se jaslu, anqas l-anġli fis-sema, anqas l-iben ħadd fil-missier. Kunu għajnejkom miftuħa. Isħru għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun siefer u telaq mid-dar, iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu. Kull wieħed fuq xogħlu. U lil tal-bieb jordnalu biex jibqa' jisħar. Mela jisħru. Għax ma tafux meta jiġi sit id-dar, jekk hux flaxija, jew f'nofs il-lejl, jew x'ħin jidden is-serduk, jew inkella mas-sebħ, li ma jmurx jiġi Alla rrieda u jsibkom reqdin. U dak li qed ngħid lilkom qiegħed ngħidu għal kulħadd isħru. Jiġifieri taqafx taqtax lura, jew issaraħx fuq għada, irrikonċilja llum. Jekk iġġieled maħuk b'moħħtok jew kellek anke ħsieb ħażin, il-kulħadd ikollu, illi naf ġieled mal-mara, mal-raġel, mal-boyfriend, mal-girlfriend, ma tax-xogħol. Irrikonċilja llum tħallix għal għada, għax għada jaf ma jasalx. Tafdax fuq il-jum ta' għada, għax qasbis aħna ċerti minn nifs li ħanieħdu si oħra, għax qasbis huwa tagħna n-nifs, in-nifs huwa ġej minn għandu dirett. Irrikonċilja u s-setja kollox illum, importanti. Importanti. Anka jekk diffiċli, ħatkun diffiċli żgur ta'. Għax jekk taħseb l-iktar u iktar jekk ikollok ir-raġun. Anka jekk ikollok ir-raġun jerġa' ħatkun iktar diffiċli. Imma ejja nagħmlu l-kuraġġ u ejja naraw u ninsew lil nfusna, ejja nixħdu lil nfusna. U nkunu kapaċi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li nagħmlu dan. Isħer, trejnja, studja, kun attiv tal-kelma u l-prova tagħha. Taqafx tagħmilhom dawn il-5 punti. Isħer, trejnja, studja, kun attiv tal-kelma u l-prova tal-kelma. Ħalli ma taqtax lura. Ħalli tkun kapaċi kuljum tieħu dik id-deċiżjoni jien illum minn sija sija ħaniġħad li l-nifsi. Minix se nagħti ċans lil dan il-ġisem jew lil Satana li jieħu over u jagħmel bija dak li jridu. Jew dak li nixtieq jien fil-ġisem. Tabbużax tkun xċuċ. Ejja mmorru l-ewwel Korintin, kapitlu 15, vers 32. Aħna qbes l-ewwel biċċa. Ħanibda minn hawnhekk minn niklu. Niklu u nixorbu. Niklu u nixorbu. Għax għada nmutu. La titqarqux il-ħbiberija ħażina tħassar id-drawwiet tajba. Erġgħu għal sensikom. Kif għandu jkun u tidimbux. U bajpa għalikom ngħidu xi wħud minnkom ma jafux balla. Kemm iswit il-kelma tal-let ngħidu. Imma ċara u tonda, iswed fuq l-abjad u straight forward. Ejja ma nitqarqux, ejja nduru lura, ejja nerġgħu nqumu. Għandna ċ-ċans ħnina Alla ġdiedu kull filgħodu. Ma nabbużawx minnha. Imma erġa' qum, taqtax qalbek. Tiġix f'dik l-estremità li tgħid bħalma konna ngħixu fid-dinja. Ingawdu llum għax għadha ma nafux jisbaħx, ma nafux jasalx. Allura ngawdu nkissru kull mem u nagħmlu dak li jfetlinna leh. M'għadux dak ir-raġunament tagħna, raġunament tagħna huwa ta' Kristu issa. Għada jaf ma jasalx, ħangawdi fil-glorja t'Alla
Isu l-aħħar ġurnata. Ħa naħdem għal Alla isa l-aħħar ġurnata. U għamel kuraġġ. U bħal Gloria l-Mulej. Bħal ma qal Dwayne l-aħħar pretka tiegħu mhux jietaw. Weħlet ma' moħħi u vera powerful u weħlu ma' moħħkom. Tagħmel xejn għal Alla biex tigwadanja. Imma għamlu għax tħobbu. Plain and simple and straightforward. Tagħmel xejn biex tigwadanja mis-saltna tiegħu. Hemmx tigwadanja, tixmur ħafna. Imma tagħmlux inti għal dak li inti tista' tieħu. Għamlu għall-imħabba, ħalli nimxu wkoll fuq l-istess passi li mexa Ġesu Kristu. Ġesu tilef mhux gwadanja. Għamel kollox għall-imħabba, għalina, għalik, għal dawk li ġejjin u għal dawk li ġew. Melejja ħanaħdmu bl-istess imħabba għal dak li nagħmlu għal Mulej. Mulej. Ħammur inxandar il-Vanġelu fit-toroq, mhux għax għandi aptit, jew għax nixtieq. Imma tini qalb biex inħobbok u nagħmel dan minn qalbi mhux ta' bil-fors, ħalli nagħmlu għax inħobbok. Ħalli ma nagħmlux għax hekk suppost jagħmel Kristjan, ħalli ma naqgħux fir-reliġjon il-misħut. Imma nagħmlu għax inħobbu lil Ġesu Kristu. Għandna xiex inħobbuh il-Ġesu? Trist mura għandna xiex inħobbuh. Kif qal il-pastor tagħna s-salvazzjoni. Is-salvazzjoni weħeda hi iktar milli biżejjed. Dak kollu li jiġi miegħu u ekstra. Anka li t-tijem l-ikel u t-tijemu tajjeb u le huwa ekstra. Għax is-salvazzjoni waħda jiġa biżejjed. Taħseb li jerfajtu salibek hekk? Jekk le lejla ħsiblu ħaterfaw. Morru Luqa 9:23. Darba qal lil kulħadd. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu. Jerfa' salibu kuljum mhux darba, għalhekk għedna illi d-deċiżjoni tittaħodha kuljum, mela s-salib tiegħek titterfgħu kuljum għax inti għadek tgħixu ġisem u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvaħħa. Għax jiswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintelef jew jinqered. Għax jekk xi ħadd jistħi minni u minn kliemi bin il-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi fil-glorja tiegħu u tal-Missier u tal-Anġli Mqazza. Mela ejja ma nistħux iktar. Ejja ma ħossu nisku għomdi, anka qoddim tad-dinja jew tax-xogħol, illi naqdu lil Sidna Ġesu Kristu. Intom jekk timxu fi qdusija u jekk ma tħallux il-bniedem tad-dinja jsib xejn xi jgħid fikom, intom tkunu insurance għal tad-dinja, għax ikunu jistgħu jafdawkom b'ħafna affarijiet, għax jgħidu dak Kristjan, dak la jikdeb, la jisraq, la vi, la vo. Aħna ta' gwadanna lihom ukoll. Jiġri tiddejjaq xejn turi li inti ta' Alla, illi inti timxi fi qdusija, illi qdusija ta' Alla tagħmar fik. The more you train, the more you gain. Trainja kull jum biex tiġħad lilek innifsek, biex terfa' s-salib tiegħek. Id-disciplina ħajtek u għażel il-Ġesu f'kollox. Qabel l-affarijiet tiegħek personali li hija challenge oħra. Imma bil-grazzja tal-Alla nkunu nistgħu niġħdu lilna nfusna fil-ħajja personali tagħna wkoll. Pereżempju, tkellimna ftit jiem ilu ma' Ruben. Grazzi mulej għalik u għal Ġowen.
Għax minn dikinhar il-ħajja spiritwali tiegħi imxiet il-qoddim reġgħet. Glorja l-mulej. Għażel il-mulej kif tqum fil-għodu ibda bih. Roxx id-dem ta' Kristu fuqek. Oħroġ armat, preparat, bl-armatura ta' Sina Ġesu. Ħalli tkun tistgħu tiflaħ taffaċċja l-ġurnata mhux bil-qawwa tiegħek ma btiew. Kif tasal lura d-dar u jkollok id-dar ta' taħt fuq. Id-dar ta' taħt fuq ħallija. U mur għand Ġesu. Hija battalja ta' ħafna nies u tiegħi wkoll. Imma minn mindu bdejt nagħmilha u beda jirnexxieli nagħmilha bil-grazzja tiegħu mort il-qoddim fil-ħajja spiritwali tiegħi u hekk ser ikun. First fruit has to be Jesus. Amen. Jekk l-affarijiet li għandek fadallek tagħmel fi ftit ħin qasir flaxija. Taħseb li ħekk kun smawlek moħħok. Ġesu rebaħ id-dinja, mela rebaħ il-moħħok għax moħħok ħdej id-dinja huwa karawetta. Sewwa, mela qgħidu lil Ġesu, erġa' kun onest miegħu, mulej. Neħħili dan il-ħsieb, Spiritu Santu, minn ġo moħħi, ħalli dan il-moment nifoka fuqek. Fil-kelma tiegħek għallimni, itmani u isqini, ħalli jien nikber fik. Dik hi li tiġħad lilek innifsek. Pawlu fi ktieb ta' Filippin, kapitlu 3, vers 7, il-qoddim qal, ħansibuha. Imma dak kollu li għalija kien qliegħ, jien għaddejtu bħala telf minħabba Kristu. Dak li gwadanja u ħadem għalih meta kien fid-dinja għaddu bħala telf. Ġifieri. Ma baqax itih importanza. Ma baqax jiswa, ma baqax ikun ta' kambjament għalih. Fil-ħajja ma' Ġesu għax kien itelfu jekk li kieku żammu, imma u għaddu bħala telf biex ma jitelfux iktar u ma jagħtihx iktar importanza daqskemm jagħti lil Ġesu. U jkompli jgħid. Jiena not kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. Kemm hu kbir il-qlieħ li narfu u li jarafna lil Kristu. Għas nista' nispjega ħaġa da spjegata biżejjed. Huwa l-ikbar qlieħ jgħid Pawlu ħdejn dak li qala kollu li jara fil-Ġesu. Illi ħdieħ ma jiswa xejn. Minħabba fih rid li nitlef kollox. Mela x'għamel Pawlu, għamel deċiżjoni. Rid li jitlef kollox. Ma telfux hu miexi fit-triq. Għamel deċiżjoni li jitlef kollox, li jħalli kollox warah. U not kollox bħala knies. Ġifieri karozza, dar, xogħol, karriera. Għandhom ikunu, mhux ovvja li għandhom ikunu, imma ħdejn Alla huma knies, ma jiswew xejn. Biex nirbaħ lil Kristu. U nkun ninsab fih, mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi, dik tiġi permezz tal-liġi, iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu, il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid naraf lilu u l-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu id-batijiet tiegħu. Insir nixbħu fil-mewt, mitt għalik innifsek, mitt u qomt fi Kristu biex jirnexxieli nikseb il-qawmin mill-imwiet. Grazzi Ġesu. Dawn il-versi qawwijin u wow ta' vera dawn il-versi. Ejja nitolbu li l-istess rivelazzjoni li kellu jkollna aħna u nagħmlu deċiżjoni bħalu. Għax dan wara kollox kien bniedem bħali u bħalek li ħad deċiżjoni. Ġifieri dak li jagħmel hu aħna nistgħu nagħmluh ukoll. Dak li kien kapaċi jagħmel hu aħna kapaċi nagħmluh ukoll. Iltaqa' mal-preżenza tal-Alla bħalma tqajt inti u ma' Ġesu Kristu nnifsu. Iċħat lilek innifsek billi taħsel saqajn ħuk u oħtok. Ġwanni 13. Ġesu ħassilhom saqajhom u qalilhom għalissa mhux tifhmuni, ejja naqrawha wkoll.
Ġwanni 13. Vers 23. Ktibta ħażina mhux hemmhekk qiegħda, ma jimportax. Ġesu Ġwanni 13 vers 7. Thank you, Sister. Okay. Xmon Pietru qallu vers 6. Int mulej taħsel li saqajja. Ġesu jiġbu, inta lissa ma tafx qed nagħmel jien, tifhmu iktar il-qudiem. Pietru qallu ma jkun qatt li jien taħsel li saqajja. Wieġbu Ġesu, jekk ma naħsellek saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu xmon Pietru mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, minnu maħsul m'għandux għalfejn jaħasel kollu ħlif saqaħ, għax hu kollu kemm hu nadif, u intom imdaf, imma mhux il-koll, għaliex kien jaf li hemm wieħed minnhom huwa maħmuġ għax tradijaħ. Wara li ħasellhom saqajhom, vers 12, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom, tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej. U tgħidu sewwa, għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Grazzi Ġesu għall-kelma tiegħek. Taħsel saqajn xulxin jiġifieri tgħin xulxin, taqdi xulxin, jekk hemm bżonn vera taħsilhom li jkunu jintnu aħsilhom wkoll. Ngħinu lil xulxin, nieħdu paċenzja b'xulxin. Jekk hemm bżonn xi ħadd għandu bżonn lift, prova qdih, jien naf. U x'inhu? Kif tiġi fil-prova, ftakar f'dan il-vers, ħanaħsel saqajn ħija u saqaj oħti. Tista' temmen f'Ġesu, u anke x-Xetan jemmen fih. Imma Ġesu jafda fik? Ġesu jafek? Jafni? Jafkom? Ejja morru Ġwanni 2. Ħankomplu nibbekkjaw kollox bil-kelma. Vers 23. U di revelazzjoni qawwija tal-bliħ, ta' vera. Waqt li it-titlu, is-subtitle tiegħu jismu Ġesu jaf lil kulħadd. Waqt li kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali u li kien għamel, imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom, Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom għax jaf il-kulħadd. Għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf x'hemm fil-bniedem. Omoda. Miegħi tista' tisqar li taf il-Ġesu, jien nista' nisqar ma' Alla, Ġesu jiena nafek, imma Ġesu jaf x'hemm f'qalbi. Jekk jiena nafek, mulej, qiegħed niċħad biżżejjed li l-nifsi biex verament nuri li jiena nafek, li għandi l-biża' tiegħek, li jinħobbok, veru qiegħed nissuppressa dak li l-ġisem jixtieq jagħmel. Bl-Ingliż tinqarek, he did not commit himself to them. Jiġifieri ma qagħx fuq dak li der minn barra, għax jaf x'hemm ġewwa. Titħaqx bik innifsek u wara li tkun b'qalbek safja u nadifa. U għarbel
qalbek kuljum biex bil-kelma. Illum qed tarbilna l-kelma. Kull vers li qed naqraw qed jarbilna u qed jirfsilna xi kallu u jafu weġġana. Ma l-verità hi illi teħlisna. Amen. Jalla, il-mulejna tfinna qlubna. U permezz ta' dak li niddeċidu illum u kull ġurnata ta' ħajjitna jagħmlilna qalbna kollha kemm aħna bħal tiegħu f'isem Ġesu Kristu. Illi jkollna qalbna kollha bħal tiegħu. Inħobbu xulxin, nadru xulxin, nieħdu ħsieb il-xulxin, nitolbu bla waqfien u ngħixu fil-glorja tiegħu. Faħħar il-mulej b'qalbek u ġismek u ruħek kollha. Tħallix ix-xjetan iwaqfek u jipprova jwaqfek ħafna u jipprova jagħmellek il-bsatin fir-roti u jipprova jwaqfek milli xandar il-kelma ta' Ġesu. Il-kelma ta' Ġesu minn ħalqek u minn ħalqi hija l-istess kelma ta' Ġesu. Qatt tiddubita lilek innifsek, mhux lilek il-kelma. Lilek innifsek tiddubitak forsi kif ħatwassal il-kelma. Il-kelma tasal kif tasal hija qawwija minna nnifisha. M'għandix bżonn iżejjinha, m'għandix bżonn tagħmilha xejn għaliex hija qawwija biżejjed. Tħallix dawn il-ħsibijiet jiġru f'moħħok u jiġu ħafna ħsibijiet. Jiġu ħafna ħsibijiet meta qara ġaqal lill-passer biex nipriedka. Imma jieħ nipriedka. Jien ma qatt ma merajt biex inxandar il-kelma minn fuq il-pulptu. Qatt. U jekk tgħidlix tippreferi ngħidlek preferi noqgħod bil-qiegħda. Imma l-Alla jrida għax jiena naf li l-passer huwa bniedem talla, jiena nagħmel għax inħobb Ġesu Kristu. Ejja ma nistħux mill-isem ta' Ġesu, għax l-isem ta' Ġesu huwa glorjuż, majestuż u ħadd ma jistalih. Rebaħ id-dinja, ftakar. Għata ringrazzjament. Im beqlubija. Xejn muser jiġri fom maluq. Fi kliemek hemm il-qawwa. No word spoken equals no power. Speak the word of God. Din ara sibt online, qlibta bil-Malti, ara kemm b'saħħitha. Fom maluq ma ewellet l-ebda azzjoni. Ġenna maluqa, destin maluq. Iftaħ fommok. Tkellem dak li tittara. Tkellem bil-fidi, emmen bil-fidi. U practice what you preach. Dak li jint tivverbalizza u tiddikjara ikompli jikkreja f'ħajtek u jiġi manifestat. Ġifieri l-istess ħaġa kif qed imma fi kliem ieħor. Ejja nitkellmu dak li rridu naraw. Is-salna Talla tiġi fuq din l-art. Let your will be done and your kingdom come here on earth as it is on heaven. Inti għandek il-forza kreattiva ta' Alla fil-fom tiegħek. Mela imla ħalqek bil-kelma. Jekk imorru Salmi 81 vers 11 tgħid hekk. Jien il-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Il-passat tagħna huwa paragun tal-Eġittu. Aħna konna maqbudin l-Eġittu dak fejn damu 40 sena fid-deżert jissieltu biex jippruvaw jidħlu fl-art imwiegħda. Iftaħ ħalqek u jien nimlijulek. Iftaħ ħalqek u jien nimlijulek. Iftaħ ħalqek u nimlijulek. Xi tfisser? Dak il-kliem kollha li għadna kemm edna.
In the words there is power. Iftaħ ħalqek, faħar il-mulej biqlubija, qim biqlubija, iddikjara dak li tittara. U fejn ma jkollokx xi tgħid, l-Ispirtu Santu huwa dak li jitlob minna. Alla jimlijulek ħalqek dak li hemm bżonn tgħid. Forma oħra ta' talb li hija qawwija hija titkellem fl-ispirtu. Spjegazzjoni tagħha li għad li bija xanis. Immaġinak fl-ispirtu hija titlob raba kaxxandara mandara, sijara mandara. Darba kien hemm tifla u xek. U talmet titlob fl-ispirtu. U bdiet titlob l-alfabet A, B, C, D, E, F, G. Sa Z u terġa' tibda. U missiera qalla x'inti tagħmel? Qatlu qed nitlob fl-ispirtu. Alla mela hekk nitolbu fl-ispirtu, qatlu iwa, papa. Qatlu għax jiena qed impoġġi litri lil-mulej. U l-mulej jirranġhom jaqgħadhom kliem f'dak it-talb li hemm bżonn isir. Fl-ispiritwal hekk qed nagħmlu. L-Ispirtu Santu jitlob minn ġofina, aħna tintuħ il-kliem u qed jagħmel dak li hemm bżonn isir biex il-glorja talla timmanifesta. Ġesu jgħidlek f'Mattew 5:6, f'Iżajija 55 vers 1, fi Ġwanni 6 vers 33. Ejja bla flus. Ejja u nagħtik tiekol u tixrob xejn. Ejja u ma jerġax jaqbdek ġuħ u għaġġ. Dak li qed jgħidlek ejja l-mulej. Ejja. Tmur imkien aktar, ibqawn, jien, biżejjed. Ħsibtlek għal kollox. Għax anke l-fjuri jlibbes, u la safar jitma, għal kollox. Ma jitmax lilek u ma jlibbes lilek. Jiġri meta jiġi ħsieb, meta jiġi l-inkwiet, ix-xutjaħ, warbu. Ejdlu li inti ma toqgħodx ħdejja għax jiena nafda falla. L-inkwiet huwa dnub. Il-biża hija dnub. Jien ġieli inkwetajt u bżajt, tismur. Ma dejjem titgħallem. Dejjem titgħallem u bil-grazzja talla dejjem nitilgħu pass fuq liħor minn glorja għal glorja. Tinkwetax, afdani inħobbok. Dik il-kelma ta' Ġesu. Minn dan l-univers kollu, pjaneti u stilel, minn daw kollha, il-mulej jgħidlek, jiena żilt lilek. Ma nafux li hemm ħajja oħra fuq xi pjanet oħra s'issa sakemm b'din l-intelligenza u t-teknoloġija li għandna Alla jbierek. Aħna daqshekk importanti għalih illi jekk nafu b'100 biljun pjaneta oħra nafu li l-ħajja daw biss, mela kemm aħna importanti. Xi mħabba dik. Mhux mid-dinja żilna mill-univers. Mhux meta twilied sar jafek minn qabel ma kont fil-ġuf tommok. Lest li titlaq dak li tajtek b'xejn u tinsa dak li inti kont. Lest li tagħmilha li tiġħad lilek innifsek. Fija, fi Kristu Ġesu hemm ħajja abbundanti. Għal dejjem nagħtijilek jgħidlek. Lest li tċedi dak li inti kont. Lest li tkompli żarma minnek innifsek dak li żammejt. Għax naf li fil-ħajja Kristjana, jien kemm inni Kristjan, l-inqas dejjem tixelli xi bozza ġdida. Illi jisma' waslet din. Titneħħija. Jew tiġi fuq il-kuxjenza xi toqla mant l-Ispirtu Santu, immissal xi xmetlix bija qabel. Sinjali li jissaw il-moment illi żarma minna dik il-ħaġa. Kun lest bil-qawwa tiegħu mingħajr ma tinkwieta għax jekk waslek għalija fih moħħok mistrieħ, illa ħa tagħmilha bit-timing tiegħu. Grazzi mulej, intom lesti illi llum iċċiedu dak kollu illi intom miegħi u ma dawk li qed jaraw online biex ninsew dak li aħna konna u niftakru minn aħna verament fih u xemm il-wirt li hemm fih u x-xogħol li hemm isir fih. Nixtieq ngħidilkom din u nagħlaq b'din. U lilkom tal-YouTube, Facebook u television. Mhux ħammorru l-ġenna x'aħna tajbin. Mhux ħammorru l-ġenna għax naħdmu,
mhux ħammorru l-ġenna x'ħallasna, immorru l-ġenna dak li għamel Ġesu fuq is-salib. U kull ma rridu nagħmlu, kull ma trid tagħmel tirċievi. Sempliċi li tirċievi. Irċievi l-Kristu għalkemm ħafna jitħawdu fuq din is-sempliċità. Alla tant tagħmel l-affarijiet faċli, is-sadna tiegħu faċli biex nirċivuha, illi ħafifa tfal biex jirċievu s-sadna tiegħu. Ħafifa l-omja biex jirċievu s-sadna tiegħu. Ħafifa trux biex jirċievu s-sadna tiegħu. Għal kulħadd. Imma li nirċievu, li nemnu, just believe, you have to believe by faith. Imma l-kelma believe ġieli nħawduha, għax il-kelma believe tfisser commitment u surrender. Commit yourself u surrender. ċedi ħajtek. Dik hija believe. Bħalma għedna. Ix-xitan jemmen. Ġri aħna nistgħu ngħidu ix-xitan nafu li ma jemminx Ġesu. Nafu li ma jimxix wara Ġesu, imma jemmen li jeżisti. Tkunx bħalu. Emmen fih, imma ma twemmin. Surrender u kun committed. Għati kollox lil Ġesu u temmen fih biss għal-maħfra tiegħu u s-salvazzjoni tiegħek. Li l-moment li tirċievih ismek ikun miktub fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-mulej. U jekk inti l-lejla tixtieq u ma tafx kif li ċedi ħajtek u tagħtiha lil Ġesu. Nistiednek tgħidin it-talba miegħi. U nistiednek hawnhekk il-Knisja tagħna. Kull nhar terba fis-seba', is-sibt fis-seba' ta' flaxija, u l-ħadd fil-għodu fid-disa' fl-10, sorry. Fid-disa' talb u fl-10 jibda l-worship u s-service. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-mulej u bis-serjetà tixtieq li tċedi ħajtek, issa li taf xi ġifieri u m'għandek skuża quddiem Alla, illi taf xi nies salvazzjoni u li temmen f'Ġesu Kristu, għejdin it-talba miegħi. Missier Qaddis, nirringrazzjak mulej ta' ħniena u qdusija tiegħek. Nitolbok Missier illi tiġi f'ħajti, tkun is-Sit u s-Salvatur tiegħi. Taħfir li dnubieti u tajni bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nimxu warajk mulej. Ħalli jismi ikun miktub millum fil-ktieb tal-ħajja ta' dejjem. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Naraw